Solar farm bi 888 panella fotovoltaika fuq l-impjant ta' Reverse Osmosis tal-Apsi issa jinsab konness mal-grid tal-elettriku. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli li żaret is-sit flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja, fejn ġie spjegat kif dan il-proġett u parti mill-inizjattivi kontinwi tal-Green Bonds, l-ewwel strument ta' xorta tiegħu favur iżjed titjib ambjentali. B'investiment ta' 600,000 euro din l-installazzjoni solari tkopri żona ta' saqaf ta' 3300 metru, b'kull panella għandha kapaċità ta' 580 watt peak. Is-sistema b'kapaċità totali ta' 515 kilowatt peak mistennija tiġġenera madwar 820,000 kilowatt per hour ta' enerġija nadifa kull sena. Il-Kap Eżekuttiv tal-Water Services Karl Cilja spjega li din il-produzzjoni ibiżżejjed biex tipprovdi l-enerġija għal madwar 190 dar kull sena u tnaqqas b'mod sinifikanti d-dipendenza fuq il-fossil fuels. Ovvjament qed naraw ġenerazzjoni ta' il-fuq minn 800,000 unit fis-sena li jiġi ovvjament mix-xemx, enerġija rinnovabbli li jkopru konsum ta' ċirka 190 familja ġewwa Malta. Proġett wieħed minn sensiela ta' proġetti li ovvjament qed jagħmlu l-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma pajonieri fejn għandu x'jaqsam sostenibilità ġewwa pajjiżna. Il-Ministru Dalli rimarkat li l-Green Bonds qed jipprovdu l-opportunità l-investituri biex ikomplu jappoġġjaw inizjattivi favur l-ambjent. In-nies b'mod partikolari dawk li investew fil-Green Bonds li ħarġet il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma ikunu qegħdin jaraw kif l-investiment li huma għamlu qiegħed jissarraf fi proġetti innovattivi, proġetti ekoloġiċi u proġetti li huma ta' benefiċċju għall-ambjent ta' pajjiżna b'mod in ġenerali.